Din is-sena 1600 persuna li twildu fl-1952 se jibbenefikaw minn simplifikazzjoni li se twassal għal proċess iktar maġġel għall-applikazzjoni tal-pensjoni. L-applikanti se jkollhom il-faċilità li jmorru fl-eqreb uffiċċju distrettwali jew inkella japplikaw b'mod elettroniku permezz tal-EID. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu. Fis-sistema preżenti persuna kienet tirċievi applikazzjoni u timliha biex tieħu l-pensjoni. U allura li wieħed joqgħod jitlob, pereżempju wieħed wasal pensjoni, meta naf l-età meta se jalaqa. Imma l-fejn noqgħod ngħidu isma' ħanibatlek karta tittimliha u mbagħad tiġġib l-affarijiet u mbagħad tiġi hawn u mbagħad nitolbok karti oħrajn. Huwa proċess laboruż. Anke ħankun qed nifrankaw ħafna ġiri ta' persuni ġod-dipartimenti. Għaldaqstant permezz ta' din il-miżura dan il-proċess se jkun iqsar u aktar komdu għall-applikanti. Michael Farrugia qal li din is-sistema ġdida se tibda mit-2 ta' Mejju u tibda tgħod dawk li jilħqu l-età minn Awwissu. Intant f'Ġunju li ġej hemm il-ħsieb li r-Romol jibdew igawdu minn din is-simplifikazzjoni u għalhekk ma jkollhomx għalfejn japplikaw għall-pensjoni jekk min ikun ġinieqes kien diġà pensjonant. Il-Ministru elenka wkoll ta' miżuri li saħħew il-ġustizzja soċjali fil-bidu ta' din il-leġislatura. Fost oħrajn inżammet il-weda li ma tolix l-età tal-irtirar u r-Romol jibbenefikaw minn pensjoni sħiħa anke jekk ikunu jaħdmu.